Il-kap tal-Oppożizzjoni għandu ċans juri li dak li jipriska fuq good governance lest li implementaħ. Brabta ma' naġir mhux etiku ta' żewġ esponenti għolja fil-Partit Nazzjonalista Mario De Marco u Chris Said svelati nħadd mill-gazzetti, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li Simon Busuttil għandu qudiemu test ieħor. Ħankunu qegħdin inkomplu naħdmu biex nikxfu l-ipokrezija tal-Oppożizzjoni. Biex f'każijiet bħal mija dik tal-lum fejn il-kap tal-Oppożizzjoni issa għandu l-ballun fuq in-naħa tiegħu. Irid jgħidilna se jagħmel bil-viċi kap tiegħu li sarlu xogħol bi pjaċir waqt illi kien Ministru biksur tal-kodiċi tal-etika ministerjali f'dak kollu illi qiegħed jagħmel. Muscat sostna li l-istess aġir kontradittorju ta' Simon Busuttil u mistenni fil-konfront ta' Chris Said li fi żmien kampanja elettorali għadda art immarkata għal housing soċjali lil privat. Fejn il-kliem kollu u l-protesti kollha boil down jekk issa u xħajjieħu mal-ewwel illum stess il-miżuri li jipritka u fuq ħaddieħor. Joseph Muscat stqar li jippretendi li kap tal-Oppożizzjoni għandu jkollu pjana l-pajjiżu jekk kemm il-darba jaspira li jsir Prim Ministru. Iżda din il-loġika mhijiex daqstant ċara għal Simon Busuttil li minkejja li ressaq mozzjoni ta' sfiduċja kontra l-gvern preżenti m'għandu l-ebda proposta jew viżjoni għal gvern alternattiv. Għandna sitwazzjoni ta' kap tal-Oppożizzjoni li fil-verità meta affrontajnieh dawn l-affarijiet kollha, għalilna le, jien mhux qed ngħid li rrid inkun fil-gvern jien. Jien kull marra rrid inneħħi Joseph Muscat. Tal-inqas kien hemm xaq ta' onestà fejn għandna kap tal-Oppożizzjoni li qed jammetti li mhux lest li jmexxi lil dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru staqsa x'biħsibu jagħmel Simon Busuttil dwar proġetti u investimenti li kontinwament jgħid li ma jemminx fihom jew ma jaqbilx magħhom. Bħal bini tal-Power Station il-ġdida, il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, l-American University of Malta, ir-refużjoni tal-VAT fuq reġistrazzjoni tal-karozzi, iċ-child curb xejn, l-istipendju lil min jirrepeti s-sena, iż-żieda fil-pensjonijiet u l-bini tal-Isptar il-Ġrid Fawdex u r-riġenerazzjoni tal-Isptar San Luqa. Għaldaqstant stqar Joseph Muscat meta jara poplu li m'għandux fiduċja fil-Partit Nazzjonalista huwa id-dmir tal-Partit Laburista li b'umiltà jirranġa l-iżbalji tiegħu u jissaħħaħ sabiex ikompli jgverna. Ħadd ieħor stess qed jgħid mhux lest li jmexxi, mhux lest li jgverna, l lekku stess qed jgħid jien marriċ elezzjoni għax minix lest illi nieħu tmexxija tal-pajjiż. Kif jista' ħadd ieħor ikollu fiduċja fih fl-aħħar mill-aħħar dak huwa punt ta' prinċipju. Ma qed jgħidulna n-nies tagħtux każ li qed jgħid ħadd ieħor. Aħna fikom jinteressana u iddiżappuntajtuna b'ċertu affarijiet. U dak id-diżappunt aħna rridu impattu għalih. Irridu nkunu lesti li nikkoreġuh.